Askem jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midne jina marriċ jizda joġobni li erġaluna li mitri ħazina u jibda Atuni widen u versu leha Isimu leħni u tiħdu r-ruħ Patnamel ma'kom li jibqal dejjem Dini jimħabti skont il-wedin Lemin Ifidi mejta La flot fiskin Neħxu il-kelma Għax f'gid basarraf Jek irdew biha Minajr twemmin Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ħatkun ma'kom il-koll. Din it-tislima sabiħa tilqakom f'dan il-post għażiż. Il-post li għażlet il-Madonna biex il-paċi u l-maħfra ikunu f'qalbna. Illum il-ħames ħadd ta' Randan ħadd il-Passjoni hekk ninsabu f'mument partikolari fejn Ġesu se jkellimna dwar il-qawwa tal-imħabba u l-maħfra tiegħu. Nagħtu bidu għal din l-Ewkaristija billi nitolbu maħfra min nuqqasijiet u mid-dnubiet tagħna. Ħuti ejjew narfu ħtijietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox li l-komħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bl-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u li l-komħuti itolbu għalija. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu. Mulej Alla tagħna, għatina l-għajnuna tiegħek biex bil-ħeġġa ta' qalbna ngħixu b'dik l-istess imħabba li wrina ibnek meta kien moti għal-mewt għalina. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej li fetaħ triq fil-baħar, modija fl-ilmijiet qawwija, dak li ħareġ karrijiet u żwiemel, eżerċti u rġiel qalbina f'daqqa, inxteħtu fl-art biex aktar ma qamux, inħlew bħal ftila u intfew. La tiftakrux iżjed fi ġrajiet li modi. La taħsbux fuq dak li ġara qabel. Arawni, sejjer nagħmel ħaġa ġdida. Feġġet issa, għadkom ma ttendejtux. Se niftaħ triq fix-xari,
xmajjar fid-deżert, ifaħruni l-bejjem selvaġġi, ix-xakalli u liet in-nam, għax noħroġ l-ilma fix-xari, xmajjar fid-deżert, biex nisqi il-poplu tiegħi, il-maħtur tiegħi, il-poplu li sawwart għalija, biex inxandar it-tifħir tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm wieġbu kbir femilu il-mulej magħna. Meta l-mulej reġġa' lura l-imjasra ta' Sion, konna qisna mitlufa f'ħolma, imbagħad bid-daħ intela fomna u blajat ta' ferħ il-sienna, kbir femilu. Imbagħad bdew jgħidu fost il-ġnus, kbir femilu il-mulej magħhom, kbir femilu il-mulej magħna, u aħna bil-ferħ intlejna, kbir femilu. Biddel mulej xortina bħal widien tan-Negeb, dawk li jiżraw fid-dmuħ jaħsdu blana ta' ferħ, kbir femilu. Huma u sejrin imorru jibku, iġorru z-żerrija għaż-żrieħ, iżda huma u ġejjin lura jiġu bana ta' ferħ, iġorru il-qatet f'idejhom, kbir femilu. Qari mill-littra ta' San Paolo Apostol Filippin. Ħuti, jiena not kollox bħala telf, ħdejn il-qlieħ kbir li hemm fil-li nara fil-Kristu Ġesu Sidi. Minħabba fih rrid li nitlef kollox u not kollox bħala knis biex nirbaħ lil Kristu u nkun ninsab fih, mhux għax għandi xi ġustizzja tiegħi, dik li tiġi permezz tal-liġi, iżda dik li tiġi permezz tal-fidi fi Kristu. Il-ġustizzja ġejja minn Alla u mibnija fuq il-fidi. Irrid nara flilu u l-qawwa tal-qawmien tiegħu mill-imwiet u naqsam miegħu id-batijiet tiegħu u nsir nixbħu fil-mewt biex jirnexxieli nikseb il-qawmien mill-imwiet. Minix ngħid li jiena ġa ksibtu jew li jien ġa perfett, imma nross il-qoddim biex naħtaf dan bħalma Kristu Ġesu ġa ħataf lili. Ħuti, ma jidirlix li dan ġa lħaqtu, imma ħaġa waħda ngħid, waqt li ninsa lil ta' warajja kollu, jiena nagħmel ħilti kollha biex nilħaq dak li hemm qudiemi. Niġri l-qudiem lejn it-tmiem biex nikseb il-premju li għalih Alla qed isejħilna hemm fuq fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr li l-Alla bil-wifqa, glorja u tifħir li l-Kristu. Glorja u tifħir li l-Kristu. Erġgħu duru lejja biqlubkom kollha, jgħid il-mulej, għax jien twajjeb u ħanin. Glorja u tifħir li l-Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu tela lejn l-olja ta' żebbuġ, imma l-għada qabel is-sebħ raġa mar fit-tempju u l-poplu kollu ġie ħdeħ u hu għad bil-qiegħda jgħallimhom. Imbagħad il-kittiba u l-Fariżej ħadulu quddiemu waħda mara li kienet inqabdet fl-adulterju. Huma għeduha fin-nofs u qalulu, Mallem, din il-mara inqabdet fil-fatt fl-adulterju. Issa fil-liġi ta' Mosè
tordnalna biex nisa bħal dawn inħaġruhom. Int imma xi tgħid? Daqalulu biex iġarbuh ħalli ikollhom fuq ix jixluh. Imma Ġesu dbaxxa lill-art u beda jikteb b'sebgħu fit-trapp. Billi dawk baqgħu jistaqsuh, qam dritt u qalilhom: min fostkom u bla dnub jitfala l-ewwel ġebla. U raġa dbaxxa jikteb fit-trapp. Kif semgħuh jgħid dan, qabdu u telqu wieħed wara l-ieħor, ibda mix-xjuħ. Ġesu baqa' waħdu mal-mara, wieqfa fin-nofs. Qam dritt u qalilha: dawk fejnhom mara? Ħadd minnhom ma kkundannak? Ħadd, Sinjur, qaltlu? Mela anqas jien ma nikkundannak. Qalilha Ġesu: mur u millum il-qudiem tidnibx aktar. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Għad fadal xi ħaġa ċerta mill-ħajja ta' madwarna biex tifhmuni aħjar. Fadal xi ħaġa li mhix għaddejja minn terremot. Jiġifieri m'hemmx ċertezza, m'hemmx stabilità. Illum tista' titħaddet x'imkien fuq paċi, paċi bejn in-nies, paċi bejn il-pajjiżi. Illum tista' titħaddet fuq sigurtà jew protezzjoni, ibda minn tarbija fil-ġuf jew bniedem anzjan jew vjolenza fid-dar, partikolarment fuq in-nisa. Illum tista' titħaddet minn stabilità finanzjarja, baqa' xi ħaġa li hija stabbli, soda, baqa' ħaġa waħda. Ħaġa waħda li jien inxandara bil-qalb kif qalilna Ġesu. Jiena ċert, jiena konvinta li Ġesu lili iħobbni. Jekk noħorġu minn hawnhekk minn dan is-santwarju b'din iċ-ċertezza f'moħħna u qalbna, jien mort il-Knisja mhux għax jien perfetta. Jiena ġejt nisma' l-quddies mhux għax jien b'xi diadema ma' rasi mill-qaddisin, pjuttost mill-midinbin. Imma jiena ċert jew ċerta minn dil ħaġa li Ġesu lili iħobbni kif jien. Mhux għal dak li nagħmel, mhux għal dak li nista' nwettaq, Ġesu jħobbni għal dak li jien. U kemm sabiħ illi llum il-ħadd tal-passjoni qabel ħadd il-palm, qabel ħadd il-għejd, taslilna din il-ġrajja. Mara illi jinqabdet tiżni fil-fatt, jiġifieri kellhom il-provi. Jidher li dil-mara ma kienx miżżewġa għaliex il-kundanna kienet ħatkun il-ġebel, it-tħaġġir għal min kien miżżewweġ it-tagħliq. U allura kien hemm differenza. Ġesu imur fit-tempju u propju hemmhekk il-poplu kien jiġi ħdeħ u kien joqgħod jgħallimhom. U fost it-tagħlim ipoġġu din il-ġrajja importanti. In-nies kienu bdew jillaxkaw. In-nies kienu bdew it-tajjeb jgħidulu ħażin u l-ħażin jgħidulu tajjeb. Tantu hekk li l-bniedem jidra iqum u jorqod anke jekk il-kuxjenza ma tkunx sewwa. Jiġifieri l-bniedem ma jkunx jista' jsib postu u jgħid imma jien għax m'għandix paċi f'qalbi.
imma jien għax m'għandix mistrieħ fil-ħajja tiegħi, jiġifieri il-mistrieħ spiritwali, is-serħan li jagħti Alla għax lilna iħobbna. Imbagħad ipoġġuh daru mal-ħajt u jgħidulu aħna l-liġi għalina l-liġi Mosè għalilna mara bħal din ħaġruha. M'hemmx tagħmel, ordmuha. U inti x'ħadd tgħidilna? Rridu fuq ix-xixluh. U Ġesu ma tkellem xejn. Interessanti li hawnhekk il-Vanġelu jgħid Ġesu jitbaxxa u jibda b'sebgħu jikteb. Hemm diversi interpretazzjonijiet x'seta' kiteb fit-trapp tal-art, diversi. Hemm min jgħid li kiteb il-ħtijiet ta' dawk in-nies li kellu qudiemu. Jien ninterpreta dak is-seba li huwa l-qawwa tal-Ispirtu Santu li issa jrid jikteb il-liġi bl-imħabba. F'dak it-trapp id-dnubiet tagħna jitilqu. Biżżejjed ftit rieħ, ir-rieħ il-qawwa tal-Ispirtu, l-imħabba tal-Alla tgħaddi l-kotra ta' dnubiet, taħfer id-dnub, għalhekk ċerċar demmu. Imma aħna ta' qalb jibsa. U allura t-talba f'dar Randan illi l-qalb tal-ġebel tinbidel f'qalb tal-laħam. U sintendi Ġesu iqum u jgħid minn minnkom bla dnub jibdew. Aħna li nippuntaw tant subajna. Aħna li ma nindunawx illi meta nikkundannaw ilsna ħżiena ġudizzji jien ma nindunax li jerba f'swaba jkunu jħarsu lejja, imma jien ħsiebni hemm barra u ftit ninduna x'hemm fil-qalb tiegħi. U allura kif se nakkuża l-marti, il-uliedi, il-ġenituri tiegħi, l-istituzzjoni, kif se nakkuża il-ġudizzji. U Ġesu hawnhekk jgħidilna qam dritt. Dik il-kelma mhix għajr irxoxt, ħaj, huwa l-istess verb ta' Kristu li hu ħaj u li qed jgħidilha mara ħadd ma kkundannak. Aqqas jien ma nikkundannak. Interessanti li xin jinżel it-tieni darba u jkompli jikteb għax darbtejn jibdew sejrin u jgħid hawnhekk il-Vanġelu ix-xjuħ, il-presbiteroj kienu dawk li l-ewwel li bdew jitilqu għax għandhom ħafna xi ġorru. Interessanti jekk kull kelma li hawnhekk fil-Vanġelu u Ġesu jiltaqa' mal-persuna, hemm il-kelma waħdu. Meta inġarbu l-imħabba, il-maħfra, ara kemm qegħdin nies hawnhekk. Imma l-mediċina tal-fejqan li Ġesu għandu hija għalik preskritta. U l-vitamina biex ma terġax jiġrilek għar hija għalik għax kulħadd għandu l-istorja tiegħu. U mbagħad jgħid dik il-kelma qawwija u jispiċċa l-Vanġelu. Kif jispiċċa? Ħadd minnhom ma kkundannak aqqas jiem. U mbagħad jgħidilha mur u millum il-qudiem tidniebx iżjed. Kif jista' jkun? Aħna maħniex perfetti. Kif tinterpreta dis-sentenza li jien issa li qarrejt, issa li ltqajt ma' Ġesu, issa ħajkun il-bniedem perfett u ma nonqosx meta l-ġust jonqos 7 darbit kuljum? Le. Din is-sentenza ninterpretawha mur millum il-qudiem inti għandek qawwa biex ma tidnibx iktar. Għax Alla tiegħek li jħobbok ikbar mix-xitan, Ġesu li salvak ikbar mill-vizzju tiegħek, Ġesu li sallap għalik ikbar mid-dnub tiegħi, Ġesu li sallap għalik ma jridikx tmut qasir il-għomor, iridek tgħix. Ejjew inkomplu l-quddiesa. Qegħdin fis-santwarju tal-Madonna.
jekk kulħadd kellu jfarfar idejh minn dawk il-ġebel, kien hemm mara li kienet bla dnub u allura setet twadda fil-ġebel. Għax dini Marija li hija mingħajr dnub. Meta qal minn minkom u bla dnub, il-Madonna setet tapplika dil-kelma u tgħid jien nista' nwadda fil-ġebel, imma Marija ma tagħmilx dan. Mhux tferina trid, tfejjaqna anke f'dan is-santwarju. U kemm hawn bżonn ta' fejqan, hemm barra mifxulin. Id-dinja tilfet id-direzzjoni tagħha. Ma tfadal xejn ċert, ir-rabta ta' żwieġ, l-impenn tal-fedeltà, l-impenn tar-rispett, ir-rispett, l-onestà. Stgħu nibqgħu sejrin. Ħaġa waħdi ċerta. Qed turijilna l-Madonna li Ġesu iħobbna kif aħna. Jalla, jien u int ma nintradmux taħt il-ġebel. Jalla jien u int ma nordmux il-ħaddieħor bil-kundanni tagħna u bl-ilsna ħżina tagħna. Jalla jien u int ikollna l-qawwa nisimgħu mur, għandek qawwa ġo fik biex id-dnub tirbaħlu. Amen. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' koll. Ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher, dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel u f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier bih sar kollox. Niżel talina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. Ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni sar bniedem. Salbuha lina, bata taħt Ponzju Pilat, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu l-mulej li jagħti ħajja, li ġej minn missier u mill-liben, meqjum u mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben, u tkellem f'hom il-profeti, Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Hekk issa wasal il-mument li bih għalkemm aħna maħniex perfetti, nsejħu l-Ispirtu Santu ħalli nkunu nistgħu nitolbu. Nitolbu primarjament għal Papa Franġisku, il-mulej qiegħed jerġa' jtih il-kelma bil-mod u s-saħħa. Hekk dik il-preżenza tiegħu ħatkun preżenza ta' għaqda u t-tobba li jikkuraw tant mart, għandna tant nies li huma morda terminalment, jiġifieri jafu li ftit baqalhom żmien. Jew nitolbu għal dawk li huma għaddejjin minn mart jew kura terminali. Nitolbu ismana. Id-drittijiet tan-nisa, il-mara. Kemm għadna f'soċjetà taffiċ. Ftit il-bot minna l-Italja qatlu żewġ tfajliet. Issa dejn is-sena kollha, jiġifieri jisiru l-protesti, ma rridux iktar qtil u l-qtil tan-nisa jew tfajliet jew mbagħad jintesa kollox. Għaliex? Ejduli għaliex? Jew nitolbu lill-Alla biex jerġa' jtina is-sens ta' dinjità u rispett. Il-bniedem mhux tużaħu tarmieħ. Nitolbu il-paċi fid-dinja mal-gwerer fuq l-artijiet issanna, gwerer finanzjarji, għandna gwerer oħrajn żgħar u kbar taħt is-saqaf ta' djarna madwarna. Ejja nitolbu l-Madonna ta' Pinu tatina il-paċi. Nitolbu. Llum ġew ħafna nies hawnhekk u kulħadd jiġi iferra l-qalb tiegħu f'riġlejn il-Madonna. Anki minnkom hawnhekk hawn diversi nies
اللي għandhom bżonn it-talb. Hawn min qed jgħid grazzi lill-Alla u l-Madonna ta' Pinu u hemm barra hemm ħafna nies li qegħdin jarawna u jgħidu li Fader itolbu għalina. Irresqu t-talb tagħna minn idejn Marija u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija Omm Alla. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. U Alla, għati widen għat-talba tagħna u bis-saħħa tas-sagrifiċċju li qed nofrulek naddaf lil qaddejja tiegħek li minn għandek ħadu it-tagħlim tal-fidi nisranija. Bi Kristu Sidna il-mulej ma'kom. Nerfo qlubna l-fuq u niżżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Bil-passjoni ta' ibnek li salvatna, il-bnedmin għarfu jħossu li għandhom jistqarru l-kobor tiegħek meta bil-qawwa tal-għaġeb tas-salib sar ħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu imsallab. Għalhekk mal-anġlu l-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, smajtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej, inti il-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħataw minn rajħibati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara lik laħal kalċ reġarad il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
danu il-misteru tal-fidi salvana int. Bis-salib il-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, irroddulek ħajr, intoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna, nieħdu sem il-ġisem mid-dem ta' Kristu. Mulej ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba mal-Papa Franġisk, l-isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-benefatturi mejtin ta' dan is-santwarju. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk, ħati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hawnhekk għandna l-Ġesu. Namlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna, missierna. Semmek fl-għar, ħobżna ta' kull jum għatina, aħfrilna l-bina, bħalma naħfru minn ħati għalina. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba l-ħnina tiegħek paċi fi żmienna, hekk inkunu ħilsa dejjem midnub imħarsa minn kull xorta ta' nkwiet, aħna u nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu dak li l-apostli qed tgħidu lilna. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, tħaresx lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għatija sliem l-għaqda li intrid fint li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Ħatu l-paċi l-xulxejn. Nibqgħu bil-wifqa sal-ħin ta' tqarbin waqt li bil-qalb intennu ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf mulej. Tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Ejt kelma waħda u ruħi.
عليك كيلو الحفرة ذنوبي تيهي جيسو تويه عفروهن جيسو تيهي ايديك مني فات داوك لمسيمر تعالهاتي كيلو الهفرة ذنوبي تيهي جيسو تويه عفروهن poplu tiei, egli fischatin astekina, ali in jeitim salak, dur leia miljdid halbek sobina. Illegitu ictecus halvaitek, fit desert bilmanna inat maetek, almeut ikur danaitni, mas halim ineti salapni. Poplu tiei, egli fischatin astekina, ali in jeitim salam, dur leia miljdid, alek sobina. kellek zon xi ħaġa u ċħattilek. Għalija kont tibni u jien missirek. Bil-ħanezza ftat li ġenbi lejn tħajtek l-aħħar karta poplu tiegħi, egli fischatin astekina. Għalik il-ġejtin salam, dur lejja il-ġdid, għalek sobina. Saba kolla daw li triqur ejtek, il-mami l-blad ċiri il-proftejtlek, fil-ħaġ il-ħalġejt ejtni, għalix malajn sejtni. Poplu tiegħi, egli fischatin astekina. Għalik il-ġejtin salam, dur lejja mill-ġdid qalbek sobina.
Għada il-ħadd l-isqof Anton Tewma se jmexxi l-Via Sagra tul l-għolja ta' Ammar. Il-Via Sagra tibda fuq it-suntir tal-Knisja għada fl-4:30 ta' wara nofsinhar. Għada ma jkunx hawn il-quddisa tal-5 wara nofsinhar minħabba li hawn din il-Via Sagra. Inħeġġiġkom biex bħala pellegrini tat-tama nimxu ma' Kristu tama u Salvatur tagħna. L-appell tagħna biex l-għolja kollha ta' Ammar, il-Via Sagra tinżamm fi stat nadif u li jixraqlu, jitilgħu tant u tant nies, żgħażagħ, familji, tant nies partikolarment f'dawn il-ġranet. Għalhekk ngħidu grazzi lil numru sabiħ ta' voluntiera li f'dawn il-ġimgħat ħadmu ħalli dan il-post ikun iktar akkoljenti u ikun iktar jenna biex inkunu nistgħu nitolbu il-Via Sagra. Hemm wirja bħalissa fil-Mużew Dar Karmni Grima, wirja ta' arti reliġjuża. Tistgħu takkwistaw ġbijat qaddisa illi tpoġġihom fid-dar u titlob il-barka talla fuq il-familja tiegħek. Il-wirja tkun miftuħa kuljum bejn id-9 ta' filgħodu u l-4 ta' wara nofsinhar u l-ħadd bejn id-9 u nofsinhar. Din hija ġimgħa importanti issa, partikolarment nhar il-ġimgħa l-festa tad-Duluri tal-Madonna, Marija Addolorata, inħarsu hekk din il-ġurnata bismih tal-Qudies, tqarbin fejn nistgħu u imbagħad nieħdu sehem fil-mixjiet, il-purċissjonijiet, il-pellegrinaġġi ta' talb li jsiru madwar Malta u Għawdex. Bħallum ġimgħa mbagħad nibdew l-ikbar ġimgħa ħadd il-pan. Għal dawk li qegħdin iseguna mid-dar u għal xi nies li qegħdin hawnhekk minn Malta, din il-ġimgħa nkun qiegħed nippriedka fis-6:30 ta' filgħaxija fil-Knisja tal-Mosta. L-eżerċizzi mit-tnejn sal-ġimgħa. Knisja tal-Mosta. Il-mulej magħkom. U Alla li tista' kollox, lilna li tqarbinna bil-ġisem u d-dem ta' Kristu, għodna fost il-membri tiegħu u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Ħanejdu issa dak li talbitna l-Madonna, 3 Ave Marijiet. Slima lik Marija bil-grazzja minnija l-mulejnija, imbirkint fost in-nisa u kbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja minnija l-mulejnija, imbirkint fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Lik Marija bil-grazzja minnija il-mulejnija, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Nselmula flimkien, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, morru fil-paċi ta' Kristu. Madonna taħadbu qalb ħelwa ta' Marija jitlob lil Ġesu għalina nitolbu kolna mikkija il-biki tiegħek